L-intrapriża ta' din il-ġimgħa. Program se jkun iffukat fuq żewġ temi ewlenin. Il-prioritajiet tal-Kamra tal-Kummerċ, l-intrapriża u l-industrija għal 5 snin li ġejjin, lill-Kamra tal-Kummerċ temmel li l-Gvern għandu jagħti priorità assoluta lilhom u anka l-Plant Medicine Week li ġiet organizzata f'dar il-Mediterrana l-konferenzi ftit tal-Jemilu u li laqgħet flimkien l-imsieħb ewlenin kollha internazzjonali dwar il-futur tal-industrija tal-kannabis medicinali. Ma se nitkellmu dwar dan u anka dwar diversi msieħba f'dan is-settur aktar tard fit-tieni parti tal-programm. L-ewwel parti se tiffoka fuq il-prioritajiet tal-Kamra tal-Kummerċ, l-intrapriża u l-industrija. Saret laqgħa mal-Prim Ministru Robert Abela il-ġimgħa li għaddiet, imbagħad it-tnejn li għadda il-Kamra tal-Kummerċ fil-bini tagħha laqgħet diversi ministri. Preżentatilhom il-programm ta' ħidma fil-fema tal-Kamra tal-Kummerċ li l-Gvern għandu jaħdem fuqu. Ir-riformi li għandhom isiru fos-soħrajn fl-MCSD, l-Uffiċċju tal-Ombudsman, imma anke l-programm ta' ħidma bbażat fuq 5 pilastri ewlenin. Il-tkabbir ekonomiku, il-kapital uman, l-infrastruttura u d-digitalizzazzjoni kif ukoll is-sostenibilità fos-soħrajn. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwireb u anka l-Kap Esekuttiv Dr. Marta Sportelli ippreżentaw ir-riformi u l-prioritajiet tal-Kamra tal-Kummerċ imma wkoll fisam il-Gvern tkellmu fos-soħrajn id-Deputat Prim Ministru Chris Fern u l-Ministru responsabbli mill-intrapriża Mirjam Dalli. Il-problemi tal-lum irridu noħdu ħsiebhom b'urġenza. Flaqa mad-Deputat Prim Ministru Chris Fern u għadd ta' Ministri u Segretarji Parlamentari, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija, Marisa Xwireb, qalet li tħassib tal-Kamra fuq il-gwerra fl-Ukrajna qed jiżdied kuljum u aktar maddum akbar se tikber il-ħsara ekonomika, soċjali u potenzjalment anke politika. Kemm il-darba l-Gvernijiet Ewropej ma jarfux iwieġbu b'aktar konvinzjoni u politika li trazza l-inflazzjoni. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ qalet li t-titlu tad-dokument tar-rakkomandazzjonijiet qabel l-elezzjoni ġenerali blisem ta' Time to Step Up kien magħżul biħsieb għaliex kien messaġġ għaż-żewġ partiti ewlenin u anke għall-komunità tan-negozju. Marisa Xwireb qalet li tul is-snin ġie nnutat li l-aċċessibilità tal-politiċi tiġi abbużata u sitwazzjonijiet oħrajn li xetlu l-kultura tal-klientaliżmu fejn biex tinqeda fuq xi ħaġa ordinarja li jkollok dritt għaliha trid toqgħod tkellem lil xi ħadd. L-użu ta' teknoloġija effiċjenti fis-servizzi governattivi hija part importanti qalet mis-soluzzjoni biex jonqsu l-pjaċiri u tiżdied il-kontabilità. Dwar l-iżvilupp, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ qalet li jidher li hemm nuqqas ta' rieda politika biex nindirizzaw dak li huwa eċċessiv. Bl-iżviluppaturi tajt jagħmlu minn kollox biex iġebdu l-biċċa art li kollhom fil-limiti ta' kull regola li teżisti. Fil-laqgħa, il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Dr. Marta Sportelli elenkat il-prioritajiet li fil-fema tal-Kamra il-Gvern għandu jiffoka fuqhom fil-5 snin li ġejjin. Bħala Kamra tal-Kummerċ taqna nagħmlu numru tal-laqgħat illum fil-fatt għandna laqgħa oħra fejn qegħdin niltaqgħu ma' prattikament numru kbir ta' ministri li ġew appuntati fil-kabinet ta' Prim Ministru Robert Abela lan ewlieni huwa illi mill-ewwel matul din il-leġislatura nibdew niddiskutu magħhom x'għandu bżonn jagħmel il-pajjiż. Għandna elementi fejn se nkunu qegħdin niddiskutu dwar ir-riformi nazzjonali li għandna bżonn ukoll dwar kif għandna l-biznes isir b'iktar mod sempliċi u iktar mod adekwat għad-dinja tal-lum. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li l-punti li qajmet il-Kamra tal-Kummerċ huma kollha validi u jinħtieġ naraw x'qed jiġri fl-Ukrajna u l-impatt fuq Malta. Qal li l-Gvern jemmen li l-intrapriżi privati huma l-mutur tal-ekonomija Maltija.
Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli għalet li l-Gvern irid isostni l-kollaborazzjoni mal-Kamra tal-Kummerċ għaliex flimkien jistgħu jindirizzaw l-isfidi li qed naffaċċjaw. L-appell tal-Kamra tal-Kummerċ l-intrapriża u l-industrija l-Gvern huwa wieħed ċar biex matul din il-leġislatura jagħmel distinzjoni ċara bejn negozji li huma serji li jħarsu l-liġijiet kollha. U li ħalsu dak li huwa dovut lill-awtoritajiet fil-ħin fosthom. It-taxxi kollha kuntrarju għal dawk in-negozji li mhumiex serji, etiċi u integri. It-tieni parti tal-programm tal-lum l-intrapriża se tiffoka fuq il-kannabis mediċinali u anke affarijiet oħrajn relatati mal-industrija tal-pjanti mediċinali hekk kif saret il-Plant Medicine Week, konferenza internazzjonali laqgħet flimkien professjonisti, imprenditori, regolatori u diversi persuni oħrajn interessati fl-industrija tal-kannabis mediċinali biex jiddiskutu flimkien l-opportunitajiet, l-isfidi u fuq kollox anke kif Malta tista' tkun fuq quddiem nett u tisfrutta l-potenzjal enormi ta' din l-industrija. Aħna tkellimna ma' wħud mill-imsieħba li kienu preżenti hemmhekk fosthom imprenditori li huma membri wkoll tal-Kamra tal-Kummerċ. Malta Enterprise edinaw prezenti waqt il-Medicine Plant Week biex nissapportjaw l-industrija tal-medical cannabis. L-industrija tal-medical cannabis ilna attivi fija għal dawn l-aħħar 4 snin minn meta ġiet enacted il-liġi li tippermetti l-użu tal-cannabis għal skopijiet mediċi u ta' riċerka u minn dak iż-żmien ma waqafniex u ma ħarisniex lura. Illum il-ġurnata għandna diversi kumpaniji f'dan is-settur, għandna kumpaniji li qegħdin attivi fil-produzzjoni ta' prodotti mediċi għal indikazzjonijiet differenti u għandna kumpaniji oħra wkoll li huma iżgħar huma startups illi qegħdin jieħdu stem u huma attivi f'riċerka fuq prodotti innovattivi u proċessi innovattivi. Dan is-settur huwa importanti f'kuntest USA anke dak tal-farmaceutika u biex nagħmlu minn pajjiżna biopharma hub illi tant qed naħdmu għalih sabiex ikollna speċjalizzazzjonijiet differenti fil-qasam tal-farmaceutika u propju hekk qed naraw il-cannabis medika bħala section oħra mill-qasam importanti fl-industrija ta' Malta li hija l-farmaceutika. Fl-aħħar ġimgħat kellna investimenti importanti ħafna f'dak li għandu x'jaqsam ma' farmaceutika. Żewġ kumpaniji kbar illi qed jiftħu kumpaniji ġodda, qed jiftħu fabriki ġodda ġewwa Malta. Dan jikkumplimenta dak kollu li qed nagħmlu kemm bħala inċentivi imma anke bħala settur illi huwa l-cannabis għall-użu mediċinali. U flimkien ma' dan il-qasam qed naraw illi għandna futur f'dak li għandu x'jaqsam ma' R&D. Kemm f'dan il-qasam imma anke fuq sma' xjentifiċi oħrajn. F'mediċini oħrajn li qed jiġu żviluppati madwar id-dinja. U nemmen kif konna minn ta' qoddim, f'dak li għandu x'jaqsam ma' cannabis għall-użu mediċinali, nistgħu nkunu ta' qoddim anke għal tipi ta' mediċini oħrajn illi ssir ir-riċerka u l-iżvilupp tagħhom f'Malta. U Malta Enterprise qed tkun minn ta' qoddim biex tassisti u tgħin lil dawn il-kumpaniji anke b'inċentivi illi qed ikunu importanti ħafna biex nattiraw kumpaniji ġodda lejn Malta. Dan qed joħloq speċjalizzazzjonijiet ġodda kemm f'dak li għandu x'jaqsam f'mediċina immanka speċjalment li nattiraw u jkollna talent ġewwa Malta illi allura qed noħolqu jobs ta' kwalità għolja ħafna u value added importanti ħafna għall-ekonomija ta' pajjiżna. Hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar industrija, l-industrija tal-medical cannabis li hija propju fil-ewwel snin inizjali tagħha. Għaliex fis-sena 2018 daħħalna liġi biex verament nkunu nistgħu nibdew nattiraw din it-tip ta' industrija. Però rridu nkomplu naħdmu bl-istess enerġija biex naraw li noħolqu ekosistema fejn verament kumpaniji li huma involuti fil-qasam tal-medical cannabis sew dawk stabiliti u anke startups jaraw li l-pajjiżna bħala l-għażla tagħhom propju fl-Ewropa biex ikunu jistgħu jistabbilixxu ruhom hawnhekk u biex ikunu jistgħu ikomplu jikbru u anki jiffjorixxu aktar. Bil-ħidma tagħna bħala gvern flimkien mal-Malta Enterprise rridu naċċertaw ruħna li nkunu qegħdin noffru l-aħjar ambjent biex dawn il-kumpaniji jiġu f'pajjiżna,
jistabbilixxu ruħhom hawnhekk, ikomplu jikbru, joħolqu aktar impjiegi u anki jikkontribwixxu għat-tkabbir ekonomiku tal-pajjiż. We've spent a lot of time looking at a number of different countries to locate our base of European operations out of. And after investigating that, we were very impressed with Malta. We've been able to meet with the government, in particular Malta Enterprise. They've been very supportive of our business plans. We've made our commitment to be in Malta. It is going to be our European base of packaging and distribution to address the growing cannabis market in Europe. And of course, it is growing very quickly, just as we've seen from Canada, where we're from. And so it's exciting to see the future as we invest more capital into Malta and ultimately create a lot of jobs here and distribute product throughout the European market. Hija industrija ġdida l-Malta, bdiet tliet erba' snin ilu, ovvjament ħabba l-COVID naqset ftit għax kien hemm l-intoppi tal-COVID u kif sajna niċċalu. Imma issa bissa ħadet il-konferenza nerġgħu nagħtu l-impetus għal din l-industrija. Daw il-kumpaniji jiġu Malta jissettjaw, hemm proċess ta' xejn twil. Imma hemm mafus ħafna fuq due diligence tagħhom. Aħna ngħidu l-klijenti jistabbilxu ruħhom hawn Malta u nieħduhom matul il-proċess kollu kemm funding minn Malta Enterprise għax hemm inċentivi interessanti ħafna din l-industrija u kif ukoll mill-servizzi tradizzjonali ta' corporate services. L-għu net ikunu interessati mħabba legislation li għaw li faċiliti ta' il-seta ta' kumpaniji pal da. Il-grainin ħafna, blockations, blindis, allura mal li kollom il-facility, jemmek mbatt jibda l-proġett kollu. Mankunx aħna biss, da industrija li ħafna nis jiklu minna u Malta u koll, minn consultancy. Mbatt meta jiġu għanna, jidus maħna l-esti għanna il-land l-est, għanna bżon full design. GMP certification, GMP level, very, very high level, għax ovvjament inti qed tajt it's a medical pharmaceutical grade industry li qed titħolġu fija. U għandek żonx għad speċjalizzat li jista' jifhem. U għandna nprovdu dak is-servizz. B'dawk il-kummenti ġejna fit-tmiem mill-edizzjoni tal-lum tal-programm L-Intrapriża. Il-ġimgħa d-dieħ l-aħħar għan ħafna biex noħodkom f'kumpanija fil-limiti ta' ħalkirkop li tispeċjalizza fl-enerġija industrijali. Mhux se ngħidilkom wisq dwarha, ħallikom bil-kurzita biex tagħmlu appuntament għal magħna għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin.